del min amor al il-frua ta' din jabblaġir. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, ammen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Iżisħut nixtieqilkom minn qalbi l-għodwa tajba. Illum l-ewwel jum ta' wissu, iżisħut il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' San Alfons Marija de Liguori li twieled f'Napli fl-1696. Sar avukat u imbagħad ordinat saċerdot u waqqaf il-kongregazzjoni tar-Redentoristi. Ħadem ħafna biex iħeġġeġ il-poplu għal ħajja nisranija kemm bil-pritki u kemm bil-kitba tiegħu, l-aktar fil-morali li fija uta bil-ħaq li mgħallem. Sar isqof ta' Sant'Agata dei Goti fl-1762. Iżda mbagħad ħalla dan l-uffiċċju u reġa' lura għand il-patrijiet tiegħu ta' Noċera dei Pagani. Femmiet fl-1787. Ġiet dikjarat duttur tal-Knisja mill-Papa Piju IX fl-1871. Iżisħuti tal-Qaddejs ikkonverta bidel ħajtu għaliex kien avukat tajjeb ħafna u kellu kawża li kulħadd qed jistennieh li jirbaħha bl-eruq u xkniexel kif ngħidu tilifha. U tant daħal f'qoxortu, tant din id-disfatta u l-umiljazzjoni swietlu ta' ġejz li kif kien jgħidilna Dum Michele Attard, our disappointment is his appointment. Iltaqa' Malla u bidel ħajtu eżisħuti bħal bieraħ Sant'Injazju tal-Loyola li wara li kiser siequ kell baqa' zoppa l-omru, tilef għal kollox il-karriera militari jew ta' kavallier, daħal fih innifsu u sar kavallier ta' saltna li ma tfalli qatt. U hekk ukoll San Alfons eżisħuti kemm drabi fil-ħajja Alla jneżżana mill-kburija tagħna permezz ta' esperjenza li fil-mument ta' kisna iżda li fajnejn Alla tagħmlilna ħafna u ħafna ġid. Għaliex wieħed mill-ikbar jekk mhux l-ikbar tfixkejl fil-ħajja spiritwali eżisħuti hija s-supervja. Hija li naħsbu l-aħna xi ħaġa, naħsbu l-aħna ħjar minn ħaddieħor. Eżisħuti x-supervja l-oppost tal-imħabba. Minnu superv ma jistax iħobb. U jew għalhekk eżisħuti nitħejjew kif jixraq għal din l-Ewkaristija billi b'umiltà nitolbu maħfra lil Mulej, nitolbu jurina jekk aħna għandna l-marda tas-supervja, jurina u jenna ħalli insiru għomli dejjem aktar, insiru nixbħu lill-Ibnu Ġesu, nitolbu maħfra fis-skiet. Int li lqajt bimħabba kbira l-indiema ta' Pietru, Mulej ħniena. Int li wett il-ġenna lil ħallili tajjeb, Kristu ħniena. Int li tidħol għalina midinbejn quddiem il-Missier, Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erwieħ ta' ħutna l-mejtin kollha tal-familji Ċefaj u Magro. Nitolbu u Alla indejjem ix-xettel fil-Knisja tiegħek eżempji ġodda ta' virtù, għatina li fil-ħidma għall-erwieħ ikonna l-ħerqa tal-isqof San Alfons Marija de Liguori biex miegħu nissieħbu fil-premju tas-sema bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Levitiku. U l-Mulej kellem lil-Mosè u qallu: dawn huma l-festi tal-Mulej, il-laqgħat imqazza li għandkom tniedu fi żmienhom. Fl-ewwel xahar, fl-14 tax-xahar,
Fil-għaxija bejn ħajta dawl u oħra dlam lejt tal-mulej. U fil-15 il-jum tal-istess xahar issir il-festa tal-ħobs għażmu lil-mulej. Għal 7 ijiem tiklu ħobs bla ħmira. Fl-ewwel jum ikolkom il-laqa imqazza u ma tagħmlu ebda xogħol. Għal 7 ijiem toffru sakrifiċċju ta' ħruq lil-mulej u fis-7 jum issir laqa imqazza u ma tagħmlu ebda xogħol. U l-mulej kellem lil Mosè u qallu, kellem lill-uliet Iżrael u għajdilhom, meta tidħlu fl-art li jien se nagħtikom u taħsdu l-ħsad, ġibu l-ewwel qatta tal-ħsad lill-qassis u hu ixejjirha quddiem il-mulej biex toġbu, ixejjirha l-għada tas-sibt. Għoddu 7 ġimgħat sħaħ mill-għada tas-sibt u minn meta tkunu offrejtu l-qatta u xejjirtuha quddiem il-mulej. Tgħoddu 50 jum sal-għada tas-7 sibt. Imbagħad iġġibu offerta ġdida tal-qamħ lill-mulej. Fl-10 ta' dan is-7 xahar ikun jum l-espjazzjoni. Ikolkom laqa imqazza u taqsu ruħkom u toffru sakrifiċċju tal-ħruq lill-mulej. Fil-15 ta' dan is-7 xahar tagħmlu l-festa tal-Erejjex għal 7 ijiem fġieħ il-mulej. Fl-ewwel jum ikolkom laqa imqazza u ma tagħmlu ebda xogħol. Għal 7 ijiem toffru s-sakrifiċċju tal-ħruq lill-mulej. Fit-8 jum ikolkom laqa imqazza. Dakinhar toffru sakrifiċċju tal-ħruq lill-mulej. Tkun laqa solenni, ma tagħmlu ebda xogħol dakinhar. Dawn huma l-festi tal-mulej li għandkom tniedu u fihom tagħmlu l-laqat imqazza u toffru lill-mulej il-vittmi bin-nar, is-sakrifiċċji tal-ħruq, l-offerti tal-qmuħ, sakrifiċċji u tiswib. Kull ħaġa fil-jum tagħha. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Għannu bil-ferħ lill-Alla qawwa tagħna. Għannu bil-ferħ lill-Alla qawwa tagħna. Ollu leħen il-għana, doqqu tnabar, doqqu ċetra ħelwa mal-arpa, doqqu tromba mal-qamar ġdid, mal-qamar mimli fjum il-festa tagħna. Għannu bil-ferħ lill-Alla qawwa tagħna. Għax dan hu kmandament tal-Iżrael, din liġi ta' Alla ta' Ġakob. Dan l-ordni hu taħ lil Ġuseppi huwa ħireġ minn art l-Eġittu. Għannu bil-ferħ lill-Alla qawwa tagħna. Ma jkollokx Alla ieħor f'nofsok, tinxteħiex quddiem Alla barrani, jiena l-mulej, Alla tiegħek li tellajtek mill-art tal-Eġittu. Għannu bil-ferħ lill-Alla qawwa tagħna. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-kelma tal-mulej tibqa' għal dejjem. Dini il-kelma tal-Evanġelju li kien imxandar lilkom. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu mar lejn pajjiżu, beda jgħallem lin-nies fis-sinagoga tagħhom. Huma baqgħu mistaġba hekk li bdew jgħidu: Mnejn ġieb dan l-erf u din il-qawwa tal-ħaġeb? Dan mhuwiex bin il-mastru taxxa? Ommu mhijiex dik li jisimha Marija, u ħutu Ġakbu u Ġuseppi u Xmun u Ġuda? U ħutu l-bniet mhumiex kollha magħna? Mnejn ġieħ dan kollu? U tfixklu minħabba fih? Imma Ġesu qalilhom: ebda profeta ma hu bla ġieħ jekk mhux f'pajjiżu u f'daru stess. U hemmhekk ma għamilx ħafna mirakli minħabba n-nuqqas ta' fidi tagħhom. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu.
bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna noqogħdu bil-qiegħda naqsam magħkom ħsieb qasir, eżis ħuti. Ġesu mela jmur lura lejn fejn kien trabba u n-nies jafuh bin il-Mastrudaxxa. Il-Mastrudaxxa Ġesu qabel ħareġ jibda l-ħajja pubblika tiegħu kien Mastrudaxxa bin Marija, nies sempliċi għall-aħħar u ma jaċċettawhx eżis ħuti. Ma jaċċettawhx sempliċement għax għalihom kien sempliċi iż-żejjed speċi ta' kuljum. Ħajja sempliċi, qisu bħalli kieku Alla ma jistax jinqeda bis-sempliċi. Hija tentazzjoni kbira ħafna eżis ħuti. Mentri Fulton Sheen, Arċisqof Awżiljarju ta' New York, fama ta' qdusija kbira li kiteb ħafna kotba sbieħ immens, tafu x'kien jgħid? Kien jgħid ħafna drabi Alla nsibuh fejn l-inqas li nistennewh, fejn hemm l-imwarbejn, fejn id-dinja taħrab u xek minnu. Alla jfittex is-sempliċità. Min qatt pasar li Alla magħmul bniedem sa jitwielet f'familja l-iktar sempliċi ġewwa Nażaret minn Nażaret. Min qatt ħaseb li Alla magħmul bniedem se jitwielet ġewwa ġewwa Betlem, mhux ġe Ġerusalemm li kienet fil-qrib, il-pajjiż tal-belt tal-kbar, imma fost l-iktar nies sempliċi. Min qatt kellu jaħseb li l-ewwel nies il-magħżula mill-anġlu ta' Alla biex imorru jaduraw il-Ġesu kellhom ikunu r-rajja. Min qatt kellu jaħseb li l-Messija kellu jkun mhux qassejs tat-tempju jew xi ħadd famuż, ma kellu jkun Mastrudaxxa huwa stess. U x'hekk, u allura dawn tfixklu minħabba fih. U x'inhi t-tagħlima li jrid jagħtina llum il-Mulej Ġesu? Jekk ma nidrawx naraw l-Alla jaħdem fis-sempliċità tal-ħajja ta' kuljum, eżis ħuti ħafna drabi nibqgħu ma niltaqgħux ma' Alla bis-serjetà. Il-mirakli huma l-eċċezzjoni ta' li bija jaħdem Alla. Min joqgħod jistenna xi miraklu jew xi ħaġa straordinarja biex jemmen f'Alla, ħafna drabi jispiċċa ma jemmenx, jitlef il-fidi. Eżis ħuti. Il-qawwa t'Alla tidher fis-sempliċità. Jien pereżempju bħalissa tiġi f'moħħi jaġġibni il-kobor tal-poeta nazzjonali tagħna Duncan Psajla li kien kapaċi jinnota l-iktar affarijiet sempliċi fin-natura u dawn jiġbdulu qalbu lejn Alla u jikteb poeżija mill-iktar sabiħa. Bħal pereżempju Mater Purissima, poeżija sabiħa immens miktuba meta nnota qatra nida fuq warda tleq filgħodu u xebbaħa mal-purità ta' Omna Marija u ħafna affarijiet oħra eżis ħuti. Min qatt kellu jaħseb li Alla kellu jibqa' magħna f'daqsxejn ta' biċċa ħobs. Daqsxejn ta' biċċa ħobs u naqra mbit eżis ħuti. Allura għalhekk ħafna drabi l-bniedem tal-lum tfixkel u tbiet mill-fidi u mir-reliġjon eżis ħuti ta'. Għax il-bniedem tal-lum irid l-affarijiet kbar. Il-bniedem tal-lum irid jidher, il-bniedem tal-lum irid jitla' l fuq. Mentri Alla niżel l-isfel, iċċekken, ġie l-aħħar wieħed eżis ħuti. Allura is-sejħa tal-kelma tal-Alla llum hija għalina biex nibdew ngħixu ħajja iktar sempliċi eżis ħuti. M'hemmx paċi tal-qalb fil-komplikazzjonijiet il-kbar tad-dinja. M'hemmx paċi tal-qalb jekk jiena nista' ninqeda tajjeb mowba li jiswa ma nafx kemm, ejja ngħidu 200 euro. U biex jidir li nkun naqra iktar speċjali nixtri wieħed li jiswa 1000. U l-mentalità kollha wara dan kollu. M'hemmx eżis ħuti paċi tal-qalb. Il-bniedem iblaħ tal-lum min għalih li se jsib il-paċi billi jħossu speċjali għax jażel dak li juta d-dinja, jażel dak li l-iktar jiswa flus, jitkabbar min għalih li jħossu iktar importanti għax ikollu karozza aħjar minn ta' ħadd ieħor pereżempju, eżis ħuti. Mhux qed nirreferi għal ħadd, imma ovvjament din tikxef mentalità ta' kburija. Eżis ħuti, mentalità ta' kburija. Mentri min jimxi bis-serjetà wara Ġesu ifittex li jgħix ħajja sempliċi. Ifittex li jinnota l-affarijiet iż-żgħar, ikun kapaċi jinnota l-qawwa t'Alla taħdem fis-sempliċità ta' kuljum. Ejjew bil-qalb nitolbuh bil-qalb il-Mulej illum.
li nirbħu t-tentazzjoni ta' dawn in-nies ta' pajjiżu il-mulej. It-tentazzjoni li nfittxu l-gburija, li nfittxu minn għalina li niltaqgħu malla f'dak li huwa straordinarju. Mentri nitolbuk mulej tina l-qawwa li naraw li tiegħek taħdem fis-sempliċità. Naraw li tiegħek taħdem f'dawk li d-dinja twarrab, naraw li tiegħek taħdem fil-qawwa tal-grazzja u tal-imħabba li ma jagħmlux ħoss, imma jaħdmu fis-silenzju u fis-skiet u fis-sempliċità tal-ħajja ta' kuljum li int qed issejħilna għalija. Kieġobkom nqumu bil-wieqfa. Aħna u nagħmlu llum it-tifkira ta' San Alfons Marija de Liguori, nagħtu tifħir xieraq lil Mulej Ġesu u nitolbuh iwettaqna bil-grazzja tiegħu ħanejxu dejjem ħajja li tkun tixraq l-isem ta' nsara li nġibu. Mulej Ġesu, inċerrit dawl tal-għaġeb fil-Knisja tiegħek bit-tagħlim ta' San Alfons u bil-ħerqa tiegħu għas-salvazzjoni tal-erbieħ. Sebbaħ bid-dawl tiegħek lil dawk li inti ssejjaħ biex ikunu r-rajja tal-Knisja tiegħek, ħalli bil-kelma u bil-ħidma tagħhom imexxu l-poplu tiegħek lejn il-merat ta' dejjem. Nitolbu. Mulej Ġesu, inti rrid li San Alfons bil-kitba u l-kliem tiegħu, bil-kelma tiegħu ikun mallem kbir ta' ħajja nisranija, dawwar il-fema tal-bnedmin kollha ta' rida tajba li hawn fid-dinja biex iħabirku ħalli kulħadd jara fis-siwi ta' mġiba li tassew tixraq lid-dinjità tal-bniedem, ħadd itrażżan il-permessività li dejjem aktar qed tikber fi żminijietna. Nitolbu. Mulej Ġesu, inti tajt il-premju ta' dejjem lil San Alfons wara li temm il-mixja tiegħu fid-dinja. Ilqa lil qaddejja tiegħek ħutna li għal-jum qed noffru s-sagrifiċċju tal-quddiesa u lil ħutna l-mejtin kollha fid-dawl ta' dejjem u għatihom li jitennew bid-dera tiegħek flimkien mal-anġli u l-qaddisejn fis-sema. Nitolbu. Mulej Ġesu, inti rrid li San Alfons tul ħajtu kollha iħeġġeġ il-poplu biex jgħix ħajja tas-sew nisranija. Anqal fina xewqa ta' ħeġġa li ngħixu ħajja li tkun tassew tixraq l-isem ta' nsara li bih niftaħru. Nitolbu. Mulej Ġesu, inti żejjent bi grazzji tal-għaġeb lil San Alfons biex jieħu ħsieb il-merħla li fdajtlu fidejh. Xerret il-barka tiegħek fuq dawk li fidejhom fdajt il-poplu tiegħek f'dawn il-gżejjer u fid-dinja kollha biex jarfu jqazzuna u għamel aħna dejjem nagħtu widen għal kelma tagħhom. Nitolbu. Min qalbi nixtieq ninaqdu ma' dawk il-mijiet ta' eluf ta' żgħażagħ li bħalissa jinsabu f'Ruma biex jiċċelebraw il-ġublew taż-żgħażagħ flimkien mal-Papa. Eżis ħuti nitolbu ħafna għalihom għax mhix ċajta mistenni 500,000 jew iżjed żgħażagħ, mhix ċajta dawn il-mulej bijhom permezz tagħhom irid iwassal il-grazzja u l-imħabba tiegħu fid-dinja tal-lum, fid-dinja kollha, x'dejjem mid-dinja kollha eżis ħuti. Nitolbu ħafna għalihom nagħmlu xi sagrifiċċju għalihom, niftakru fiż-żgħażagħ ta' pajjiżna u tad-dinja kollha biex jiltaqgħu mal-mulej, biex isibu f'Ġesu l-akbar ħabib, għax m'hemmx ħabib ikbar minn Ġesu. Eżis ħuti fil-ħajja. Nitolbu bil-qalb għall-anzjani, għall-morda, għal persuni bi bżonnijiet speċjali, ħafna minnhom jingħaqdu magħna f'din quddiesa permezz tal-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali. Nitolbu għal dawk li jieħdu ħsiebhom, għal dawk li jieħdu ħsieb tal-persuni vulnerabbli. Nitolbu għal dawk li jitolbuna, nitolbu għalihom u għal dawk li jeħtieġu t-talb tagħna bħalissa, dawk li għaddejjin minn xi mument ta' bereavement kif ngħidu. Il-bieraħ kellna funerala hawnhekk u xekk ta' tifel, nitolbu ħafna ta' tarbija biex ngħidu hekk għall ġenituri ta' dawk li tilfu xi ħadd minn uliedhom biex il-mulej jisabbarhom bil-fidej. Eżis ħuti. Nitolbu għal dawk li għaddejjin minn xi mument mudlam fil-ħajja, xi mart mentali jew depressjoni, anke żgħażagħ eżis ħuti. Ejjew fi skiet lill-mulej nofrulu t-talba tagħna u nafdawhu f'idejn l-Om tagħna Marija.
Mulej Ġesu Kristu, Ibn Alla l-ħaj, dawwalna bid-dija tad-dawl tiegħek biex narfu dejjem inġibu ruħna skont ma jixraq għall-isem li nġibu tansara biex bil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek nimxu l-qudiem dejjem aktar fit-triq li twassalna għandek int li tgħix wissaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-bejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħed magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qana mulej Alla tagħna hum li wniedma quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek naddafni mulej bil-ġunitej u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek mulej kebbes qlubna bin-nar tal-Ispiritu Santu, int lil San Alfons Marija de Liguori tajtu l-grazzja li jiċċelebra dawn il-misteri u bihom joffrilek lilu nnifsu vittma qaddisa bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom. Narfew qlubna l-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu siedna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Alfons Marija de Liguori, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaha fil-għerf bit-tagħlim li juxandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħejr u ngħidu bla qiegħda qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddejs tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjenata biex minn rajħibati ħa il-ħobż, radd il-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom wal bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nixxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja.
għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u mit-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun 14, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqifijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għal mejtin kollha ħutna il-membri tal-familji Ċefaj u Magro. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli San Alfons Marija de Liguori u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi salvnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex f'tiġrejb iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li jien trejt fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem f'idej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu l-ħaruf Talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun mfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem ammen. Dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem ammen.
Eżis ħut l-imħabba u l-gburija, s-supervja, huma bħal dawl u dlam qatt ma jistgħu jkunu flimkien, qatt ma jista' f'qalbna jkollna mħabba u gburija jew supervja, eżis ħuti. Ejjew nitolbuh il-Ġesu jaħlisna minn din it-tentazzjoni ħanejdu hekk illum, jew inkella jurina fejn aħna nkunu gburejn, eżis ħuti, biex hekk ta' bilħaq f'qalbna tkun tista' tagħmmar l-imħabba tiegħu u l-imħabba lejn xulxejn. Ħanqumu bil-wieqfa llum il-ġimgħa nitfgħu ħarsitna fuq Ġesu, il-mudell waħdieni ta' kull imħabba, Ġesu, tal-imħabba vera huwa Ġesu biss, u nsellmulu bil-qalb. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Nitolbu. O Alla, Inti tajtna lil San Alfons Maria de Liguori, b'amministratur fidejl u predikatur magħruf ta' dan il-misteru kbir li ċċelebrajna. Għamel aħna għaddejja tiegħek nersqu sikwejt biex nieħdu sehem fih, ħalli bih infaħruk bla eda bi Kristu siedna. Ħanejdu 3 Ave Marijiet lill-Omna Marija Mqazza fġieħ it-3 ijiem lill-ġisem tagħha dan fil-qabar kif talbitna hi minn dan is-santwarju. U llum eżis ħuti nixtieq ma' din it-talba lill-Omna Marija nafdala fidejja dawk iż-żgħażagħ kollha li qegħdin Ruma biex jiċċelebraw il-ġublew, però mhux dawk biss. Iż-żgħażagħ tagħna kollha, iż-żgħażagħ ta' pajjiżna tad-dinja biex jiltaqgħu ma' Ġesu u jarfu f'Ġesu l-akbar ħabib, biex isibu fl-Evanġelju l-ispirazzjoni waħdanija tal-ħajja tagħhom, biex isibu f'Marija l-Om tagħna, l-Om magħżiża tagħhom. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallit id-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Madonna ta' Pinu nafdaw fidejk iż-żgħażagħ tagħna. Il-mulej magħkom. Iberikkom u ħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll. O Marija,